Raġel li l-identità tiegħu għadha mhix magħrufa jinsab fil-periklu tal-mewt wara li l-ħadd filgħaxija kien involut f'argument f'Bejżebbuġa. Il-każ seħħ għall-ħabta ta' 7:09 filgħaxija fit-triq San Edwardu. Fuq il-post il-pulizija sabet li r-raġel mitluq fl-art biġrieħi f'rasu. Huwa tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza l-aktar kura fejn ġie ċertifikat biġrieħi serji. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-vittma kien involut f'argument ma' raġel ta' 34 sena minn Santa Luċija li qed jinżamm il-pulizija biex jgħin fl-investigazzjoni. Dwar il-każ inħattret inkjesta maġisterjali. F'argument ieħor li seħħ ftit qabel għal ħabta ta' 6 ta' filgħaxija fit-triq Patri Ġużeddelija fil-Mosta indarbu żewġ tirġiel. L-argument qam bejn raġel ta' 39 sena mill-Belt Valletta u raġel ta' 40 sena minn Ħaltarxin. Tal-ewwel ittieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li weġġa gravi, filwaqt li Tarxini sena tal-kura fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta u ġie ċertifikat biġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.